Pajjiżna għandu bżonn gvern li jirrifletti l-ħiliet tal-poplu Malti u għawċi kollu, pajjiżna jixraqlu aħjar. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt li kienet jiġi intervistat minn Kit Mikallef, ġurnalist ta' Times of Malta. Għax in-nies għandhom raġun jistaqsu minnu verament il-Prim Ministru ta' pajjiżna meta f'dawn iż-żminijiet ta' inċertezza Robert Abela mhux jieħu deċiżjonijiet hu, iżda nies bħal Joseph Muscat li s-sena li għaddiet kien iċċertifikat mill-OCCRP bħala l-aktar politiku korrott tas-sena. Pajjiżna verament imxenna għaċċan illi ikollu gvern li verament jirrispecchja l-aspirazzjonijiet tan-nistana u l-Maltin li jxirqilhom gvern nadif, gvern modern u gvern viżjoni. L-intervista li xandret fuq Net Television u Net FM kif ukoll fuq il-medja soċjali trattat temi rikorrenti fosthom il-mod kif il-gvern suppost qed jara li l-ekonomija Maltija tfittex tirkupra wara l-imxija tal-coronavirus. Dwar dan, il-kap tal-Partit Nazzjonalista awgura li pajjiżna jmur aħjar wara din l-imxija għax ħadd ma jieħu pjaċir bil-ħsara. Madankollu qal li ħsibu huma l-100,000 persuna li għad m'għandhomx garanzija ta' dħul finanzjarju għax-xhur li ġejjin. L-ewwel jalla li pajjiżna imur aħjar jew isofri inqas jew iweġġa' inqas għax dan ħadd ma jieħu pjaċir bil-ħsara. Partikolarment però il-100,000 persuna l-impjegati illi qegħdin f'sitwazzjoni illi ma jafux għadha għandhomx daw biżejjed introjtu, għandhomx introjtu etol, għandhomx l-impjieg garantit, għandhomx is-serħan tal-moħħ illi jkunu jistgħu jgħixu l-familji tagħhom. Dwar l-immigrazzjoni, Adrian Delija tenna l-pożizzjoni tal-partit immexxi minnu li jkun ħanin ma' minnu fil-bżonn fil-waqt li jara li min ma ħaqqux ażil ikun ripatrijat. Fl-istess waqt u blajnuna tal-imsieħba internazzjonali naraw li ssir ġlieda qawwija kontra min jitraffika lil dawn in-nies. Tenna li dwar suġġett sensittiv bħal dan ma jistax ikollna politika ta' ritaljazzjoni, iżda politika ta' persważjoni. Madankollu innota kif biex tipperswadi irid ikollok l-istatura politika, xi ħaġa li Robert Abela żgur li m'għandux fl-isfera Ewropea. Dan anke meta kien gvern laburista li fl-aħħar snin żied il-popolazzjoni bil-barranin għal sena wara sena bl-iskuża li jrid ikabbar l-ekonomija. Di problema delikata u kbira, però jekk inti mbagħad titlef il-kredibilità, jekk inti titlef l-abbilta tiegħek li tmur fl-Unjoni Ewropea u tipperswadi, allura ħadd tagħmilha qar. Mistoqsi kif avukat li kien jaħdem fl-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali illum qed jidher għal persuna li tinsab akkużata bl-assassinju ta' Defni Caruana Galizia u kontra l-istess uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, Adrian Delija qal li sitwazzjoni bħal din ma tagħti l-ebda komfort li f'pajjiżna l-affarijiet qed isiru b'mod tajjeb. Dan meta l-ġustizzja mhux biss trid issir iżda trid tidher li qed issir. Dwar il-ħidma li qed issir fil-grupp parlamentari, il-kap tal-Partit Nazzjonalista esprima s-sodisfazzjon tiegħu għall-entużjażmu li qed jara fost sħabu id-deputati tal-Oppożizzjoni. Fil-waqt li qal li kuntent li qed jaħdmu flimkien u b'mod strutturat u dejjem iżomm f'moħħu l-aktar mhux fejn qegħdin, iżda aktar fejn iridu naslu.